Waqt Open Day fis-sezzjoni tal-ħarsien tal-annimali f'Għawdex se jitniedu żewġ kampanji importanti b'rabta mal-ħarsien tal-annimali. Din il-ġurnata biex tqanqal iżjed kuxjenza favur il-ħarsien tal-annimali se ssir il-ħadd li ġej u se jitwassal messaġġ ċar favur il-ġest sabiħ li wieħed jadotta annimal. Il-Ministru Ġustin Karwana fakret li matul is-sena li għaddiet, il-Ministeru għal Għawdex investa bisħieħ f'din is-sezzjoni permezz ta' investiment fir-riżors uman u dak kapitali biex xiri ta' ambulanza ġdida u faċilitajiet ġodda. Il-Ministeru għal Għawdex huwa impenjat illi jinvesti fl-aġenda tal-ħarsien tal-annimali, pero ukoll billi insostnu s-servizzi illi jingħataw fil-Gżira u ċija, pero ukoll anke b'kollaborazzjoni ma' l-NGOs tagħna illi jaħdmu fis-settur. Min-naħa tagħha Heidi Grek mis-sezzjoni tal-ħarsien tal-annimali saħqet fuq it-tiswija tal-qtates sabiex in-numru ta' qtates jiġru barra fit-toroq jonqos sew. Din kienet bżonn inħasset il-bżonn tagħha matul daw is-snin minħabba wkoll in-numru kbir ta' talbiet għall-għajnuna minn nies mill-feeders fit-toroq tagħna u issa wasal iż-żmien ukoll sabiex din isseħħ. Is-Sinjura Grek qalet li jekk jitnaqsu l-attaqtates fit-toroq tagħna ikun ifisser li tonqos id-batija ta' dawn l-annimali. Se jkollna wkoll kampanja għal tiswija tal-klib flimkien mad-Dogs Trust u l-SPCA Sew ta' Malta u Sew ta' Għawdex u minn hawn nirringrazzjawhom tas-sapport u l-kollaborazzjoni li tuna matul is-sena. Bekk kull min għandu kelb jista' issa wkoll isewwih u jagħmillu l-microchip b'xejn. Waqt din il-ġurnata li se ssir fix-Xewkija se jkun hemm diversi attivitajiet bħal pet party, pet photo booth u dog show. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.